Din il-ġimgħa timmarka l-bidu ta' kapitlu ġdid fil-vjaġġ edukattiv ta' 5,000 studenti li se jibdew jistudjaw fl-Università ta' Malta din is-sena. Kru ta' dan l-istazzjon żar l-attività parti minn Freshers Week li hi sinonima fil-kalendarju edukattiv f'istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji. Narax minn barra li l-istudenti l-ġodda jkollhom l-ewwel lezzjonijiet tagħhom ikunu jistgħu jorjentaw irwieħhom qabel ma tirranka s-sena skolastika. Il-maġġoranza tal-istudenti li tkellmu magħna esprimew l-ottimizmu tagħhom għal din l-esperjenza li se jimbarkaw fuqha. Naħseb li ħatkun esperjenza differenti, esperjenza ġdida, waħda li jedin nħarsu l-qoddim biex nibdewa. Do well in my course, hopefully. Namel bib ġodda, nitallem fuq il-kors tal-liġi u n-esperjenza ġdida. I'm going into art. Malta is not necessarily known for the art world. So I'm excited to actually hopefully get to have good professors and actually be able to really express myself. Naħseb ħatkun eċitanti u hekk, ħafna affarijiet tagħmel u naħseb ħanieħu gost. Esperjenza ġdida u titgħallem ta' ħbib ġodda u hekk. Nitgħallem xi ħaġa ġdida u nieħu gost ukoll u nitgħa' ma' nies ġodda. Nagħmel biha ġodda. U nieħu pjaċir, esperjenza ġdida. Literally making new friends and